Il-wara nofsinhar it-tajjeb, nixtieq nirringrazzja lill-Għaqda tal-Malti tal-opportunità u nilqa' fostna l-kelliema, il-Ron, il-Marjan u l-Jessica, li huma 3 barranin illi fi żmien tagħhom hawn Malta rnexxielhom jitgħallmu l-Malti. U rnexxielhom jitgħallmu b'mod tajjeb ħafna mill-ftit illi kellimthom. Mela, naħseb l-ewwel mistoqsija hija xi ftit ovvja. Bħala liema nintaqa' ħafna drabi ma' studenti jew forsi anke ma' ġenituri illi jgħiduli u l-Malti x'għandna x'nambuh, għalfejn ħankomplu nistudjaw il-Malti, għalfejn għandna nużawh, nippreferi nużaw l-Ingliż. Bħala barranin li ġejtu Malta, x'kienet ir-raġuni għaliex taqtu titgħallmu l-Malti? Ron, forsi tista' tibda. Hello. Mela, jien fil-bidu meta ġejt ngħixaw Malta, kont qed inħossni naqra barrani meta ma kontx għadni nitkellem bil-Malti. Kien hemm ċertu drabi fej bdejt inħoss li għax qed inkellem in-nies bl-Ingliż jitrattawni differenti mill-Maltin. So, mbagħad jiżni bdejt nagħmel efforts għatek jien ħanibqa' ngħix hawnhekk bil-forsi rrid nitgħallem il-lingwa. Ta' komunikazzjoni, ovvjament, biex tkun tista' titkellem mal-Maltin, tikkomunika mal-Maltin. Jessica? Iva, jiena naqbel miegħek ukoll għax dik hija hemm ħafna raġunijiet għalfejn bdejt nitgħallem il-Malti, imma din hija l-ewwel ħaġa għalija wkoll li vera xtaq nkun nista' inħossni iktar parti mis-soċjetà biex inħossni iktar li nista' nipparteċipa fil-ħajja ta' kuljum billi nitkellem bil-lingwa Maltija. Dik hija l-ewwel ħaġa, imma mbagħad naħseb li lingwa Maltija hija vera sabiħa u hemm ħafna aspetti sbieħ tal-lingwa Maltija u għalhekk xtaqt nitgħallem il-lingwa u anke għax fil-fatt qed nagħmel dottorat ukoll fuq il-Malti, propjament fuq il-bilingwiżmu Malti-Ingliż. U xtaq nkun nista' nidħol iktar fil-fond fis-soċjolingwistika, ġifieri l-kuntest tal-lingwa f'Malta u l-użu tal-lingwa f'Malta, vera interessanti. Iva naqbel magħhom. L-istess għalija, meta ġejt hawn, ħassejt li importanti li nuri rispett lejn il-poplu il-pajjiż biex nitgħallem il-lingwa. Ġejt hawn għal-vaganza fl-2011 u dak iż-żmien Bizaza Street fit-Taslima sar żona pedonali u il-Prim Ministru ġi u għamel tarita u fimt xejn imma il-ħoss tal-lingwa saħriq li u irrid naf aktar. Għax għalija fil-lingwa kien ħafna ħassejja stramba għal widnejja u irrid naf aktar u hekk bidejt. Fil-fatt din hija xi ħaġa li nara rikorrenti ħafna anke fl-istudenti il-barranin li jkunu qed jitgħallmu l-Malti. Iħossu il-bżonn li jitgħallmu l-Malti biex iħossuhom parti mis-soċjetà biex ikunu jistgħu jintegraw. Issa, il-Malti nafu li mhuwiex lingwa faċli biex titgħallimha. Nista' ngħidilkom mill-esperjenza jiġifieri. X'għenkom biex titgħallmuh forsi xi aspetti kulturali, l-fatt li kontu esposti ħafna l-lingwa, x'kienet dik il-ħaġa l-iktar li għenitkom biex titgħallmu l-Malti? Għalija fil-bidu kienet importanti li kont nagħmilha ma' nies li kienu jitkellmu bil-Malti, għax dik ukoll naf li hawn ħafna segments differenti u ħafna nies jippreferu jitkellmu bl-Ingliż, imma jien kont dejjem nagħmilha ma' nies li kienu dejjem jitkellmu bil-Malti u li kejnitni ħafna ovvjament. Ukoll kont nara l-espressjonijiet u ċ-ċajt bil-Malti interessanti ħafna u dik ġalitni wkoll biex nipprova nitgħallem. Għax hemm ħafna espressjonijiet li
ek tipprova tagħmel translation tagħhom b'lingwa oħra jitilfu il-meaning kompletament. So dik rajta dejjem interessanti ħafna fil-lingwa Maltija. Ġifieri kien hemm dak l-interess anke minn naħa tiegħek. Marjan? Jena naħseb l-iktar ħaġa li jednitni kienet li nqatta ħafna ħin nisma lingwa, vera ħafna ħin nisma. Jena fil-fatt bdejt nitgħallem il-Malti l-Iskozja, mhux hawn Malta imma l-Iskozja. U għalhekk ma stajtx bħalek pereżempju ma stajtx noħroġ fil-triq u nitkellem ma' nies għax dik tista' tagħmilha f'Malta imma mhux l-Iskozja. U għalhekk rajt ħafna, smajt ħafna radju, rajt ħafna it-televiżjoni biex nidra l-ħsejjes ta' lingwa biex nisma' iktar u iktar. Imma mbagħad issa qiegħda Malta u issa qiegħda Malta nieħu ħafna gost nuża lingwa fil-ħajja ta' kuljum ukoll u nitkellem ma' nies u fil-ħwienet fit-triq ma nafx kull imkien l-iktar ħaġa favorita tiegħi u dik kienet l-iktar ħaġa naħseb. U naħseb tieħu gost tikkomunika ġifieri bil-Malti. Ma tippruvax tkellem bl-Ingliż l-ewwel u mbagħad tara kif iweġbu. U nieħu gost meta wiġbuni bil-Malti wkoll mhux bl-Ingliż biex nkun nista' nippratika ftit. Għalija kemm xejn differenti għax bidejt bil-lezzjonijiet għamilt short course femcast u wara 13 ġimgħat ħassejt li fimt kważi xejn. Kien hemm eżami u l-għallima kiteb ħafna xogħol għalija fl-eżami. U żgur kont lar fil-grupp. Imma wara dawn il-13 ġimgħat naf li irid inkompli hekk iddeċidejt li insib għallim u rajt reklami fis-supermarket ħaddejja. U fortunatament dak ir-raġel kien għallim fil-skola sekundarja u miegħu nadmu flimkien mill kważi zero għal O-level. U il-problema għalija li minħabba bidejt fil-silabu tal-iskejjel hemm aktar kitba minn tadita. U hekk wara kważi 10 snin it-tadita tibta diffiċli għalija. Xi ħaġa li kont biħsib nistaqsi aktar il-qoddim. X'inhu l-iktar diffiċli li titgħallem f'lingwa? Il-taħdit, is-smigħ, pereżempju jkun iktar maġġel, il-kitba, il-qari, x'issibu l-iktar diffiċli? L-aktar faċli biex naqra, għax għandi il-ħin biex nistudja l-kelma, ħasseb fuq il-kelma u inkompli. Wara li tista' tikteb ftit. Ismi diffiċli u fil-fatt riċentement rajt xi ħaġa li Professor Manuel Mifsud kiteb dwar ismi u barranin għax m'hemmx ħin biex jaħseb fuq il-kliem li ma fimx u is-sentenzi baqa' mexin u int tliet sentenzi wara. U ovvjament it-tadit l-aktar diffiċli. Għalija kompletament l-oppost, għaxin bdejt nitkellem, u fil-fat għatma tal-limt mill-Kotba, dejjem mill-li nisma, u nirripeti li nisma, so il-Malti tal-limta billi bdejt nitkellem. Bat wara ftit bdejt naqra,
U issa qed nikteb ftit lemmu law. Imma li nikteb nsiba diffiċli, iktar diffiċli, għax irid iktar ħin u jien nkunu rida niktiba perfetta l-kelma u bil-Malti nara diffiċli, so nippreferi nikteb l-Ingliż imbagħad. Tikteb l-Ingliż. Avvali għandek iċ-ċans li tieqaf u taħseb sakemm qed tikteb bħal. Mal-ħajja tiegħi tanti maġla, tant x'nagħmel li nsiba tqila. Jiena naħseb li meta nikteb naqbel miegħek li għandek iktar ħin biex tkun tista' taħseb sewwa u għalhekk naħseb li nikteb u naqra iktar faċli għalija. Naħseb li nieħu iktar gost nitkellem imma kif qed inti trid taħseb iktar li f'dan il-mument li tiġini l-kelma f'moħħi f'dan il-mument u mbagħad tkompli titkellem m'hemmx ħin biex tieqaf u taħseb u għalhekk naħseb li naqbel miegħek imma mbagħad hemm anke fit-taħdid pereżempju hemm affarijiet diffiċli wkoll pereżempju ċertu ħsejjes li huma diffiċli biex tippronunzjawhom ċertu lajn u l-akka pereżempju. Jew l-iktar diffiċli għalija fil-fatt ma lajn u l-akka dik fil-kitba naħseb ukoll fejn tpoġġi l-lajn, fejn tpoġġi ma. U x'kienu l-sfidi li sibtu meta bdejtu titgħallmu l-Malti, l-ikbar sfidi, pereżempju li Ron iktar kmieni aċċenajtlu li l-aċċent huwa kważi perfett ta' Malti. U normalment tinduna li qed titkellem ma' xi ħadd barrani mill-aċċent tiegħu għaliex jisu ma jġibx dak l-aċċent nattiv. X'kienu l-ikbar sfidi? Għalija l-opportunità biex nitkellem man-nies li jifhimni. Għax ovvjament għandi aċċent qawwija anki bl-Ingliż. U naħseb li il-Maltin mhux jidraw jisimgħu il-Barranin jitkellem bil-Malti. U l-ewwel nett jasbu li qed jitkellem xi lingwa differenti. Imma bil-mod insib li aktar nies jifhimni. Imma għandi xi drabi nitkellem ma' żewġ persuni u wada ma fimx u l-orajn għal liħor kif qed. Ma nafx, ma tantx, ġin bdejt kif qed ngħid, bdejt nitgħallem il-Malti milli nisma' u jisni kull dejjem kont inħoss li nsir nara aħjar fil-Malti u Ġifieri. U kienet dejjem tinteresani wkoll bħala lingwa, ovvjament irid ikun hemm dak l-interess naħseb ukoll. Bħala lingwa dejjem affaxxinatni kif qed ngħid it's very expressive. Imma iktar jisni tallimtu, xikultant nisa kif tallimt il-Malti, u ngħidilhom ma nafx ta' milli nisma' nukkopja. Jiena għalija l-iktar sfida naħseb fil-bidu kienet li nsib opportunitajiet biex nipratika il-lingwa mitkellem, għax kont qiegħda l-Iskozja u ma tantx hemm ħafna opportunitajiet fit-triq kif qed qabel. Imma mbagħad kien hemm ħafna affarijiet anke meta kont l-Iskozja kelli lezzjonijiet online darba fil-ġimgħa u għamilna konverzazzjoni darba fil-ġimgħa. U anke naħseb għaw Malta fil-bidu li naħseb l-iktar sfida li nifsija li nsib il-konfidenza biex nitkellem biex nuża lingwa fil-ħajja ta' kuljum. Per eżempju, meta nidħol f'xi ħanut, per eżempju, għax ħafna drabi nħossni ma nafx, ma tantx għandi daqshekk konfidenza li nixtieq, imma allura illum il-ġurnata naħseb li għandi iktar konfidenza u vera inħossni iktar vera nieħu gost nuża lingwa fil-ħajja ta' kuljum u nirringrazzjak ukoll il-persuni kollha l-ħbieb tiegħi ukoll li nista' nippratika nitkellem bil-Malti magħhom għax
U għalhekk dik kienet fil-bidu imma issa aħjar. Mela, illum il-ġurnata nafu li hawn ċertu korsijiet apposta biex titgħallem il-Malti, forsi hawn naqra iktar opportunitajiet. Inti semmejt l-Emcast, Marjan. Kien hawn korsijiet apposta jew forsi xi programmi speċjali, programmi osra jew hekk illi forsi għenukom biex titgħallmu l-Malti? Iva, korsijiet, jena għamilt korsijiet segwejt korsijiet tal-Università ma' Dr. Michael Spanjol u Professor Emmanuel Mifsuz ukoll. U ħadd ħafna gosti kienet mbagħad il-lezzjonijiet li għamilt online, ma dik mhux kors kienet iktar mhux persuna jena u l-għaliema. So lezzjonijiet tal-privat. Tal-privat, eżatt. Imma dawk kienu l-għamilt. Kolli kunjata tkellmek bil-Malti ma lajt it-tagħlem. Għalija, żewġ kors livelli għal-Barranin u wara tista' tibda bil-korsijiet tal-Maltin. U hemm differenza kbir kif titgħallem il-Barranin u tagħlem il-kelliema nattiva. Per eżempju, ħafna drabi għallima għali xinu il-modelli, il-modell tal-xi verb bil-għajn fin-nofs. Naf li il-modell sara, imma ma nafx kif nikonġigwa minar ħasib. Ek għalija l-orajn fil-grupp jista' jirrispondi imma jien stana fatit. U wara sibt il-modell nista' naqleb għal verb ieħor. Dak kien diffiċli, naseb. Però hija xi ħaġa li anke l-studenti Maltin isibu diffiċli. Ġifieri kif jużawhom, ġifieri jiena naħseb illi mbagħad la darba titgħallimhom tkun isek tallimt bil-regola propja, u tallimta u ħatta. Naħseb dik hija differenza mbagħad minn studenti Maltin illi qed jitgħallmu forsi xi ftit bl-amment. Tajjeb, issa bħala liema jiena wkoll nħobb nuża ħafna riżorsi. U naf li meta titgħallem lingwa barranija, pereżempju l-użu tal-istampi huwa importanti ħafna. Kien hemm xi riżorsi illi forsi kontu ssibu utli intom u titgħallmu l-Malti? L-ewwel net sibt ġabra, imma hemm ħafna żbali f'ġabra. Nuża wkoll glosbi li traduzzjoni ħafna mill-EU u ħafna mill-Jehovah's Witnesses. Dawn huma utli għal frażi jew fejn hemm kliem flimkien li jfisser xi ħaġa differenti mill-kliem separati. Ħatiru, per eżempju. U tista' sib it-tifsira. U kolla issa is-sit verb MT li għanda ħafna verbi fija. Sissa memx pronomi memużin, imma ktibli l-owner tas-sit, sit tas-sit, u saksi jekk tista' tiżidhom għax dawn huma aktar utli. Fil-fatt Maltin li jablu miegħi. U hemm ħafna ktieb, għandi ħafna dizzjonarju. Bidejt bid-dizzjonarju konsajs ta' Joseph Aquilina, issa għandi il-kbir. Imma smajt li hemm xi differenzi fil-ortografija fi dan id-dizzjonarju u illum minħabba deċiżjonijiet wieħed u tnejn. Kemm inti aġġornata?
Għalix, kważi qed niskanta, vera impressjonata bil-mod ta' kemm taf affarijiet. U semmi l-pronomi mamużin, u semmi l-verbi, u semmi l-modelli. Xi ħaġa forsi biex nagħlaq. Kif ħassejtu il-Malti meta mqabbel mal-lingwi oħra li tafu jew forsi mal-lingwa nattiva tagħkom? Forsi kien hemm xi similaritajiet jew xi differenzi li. Iva, naħseb l-iktar parti għax jiena pereżempju l-lingwa Maltija hemm partijiet elementi differenti fiha. L-elementi ta' ġejjin mit-Taljan u mbagħad l-elementi ġejjin mill-Arbi u mbagħad mill-Ingliż. U naħseb meta nqabbel ma' pereżempju meta nqabbel mal-Ingliż, pereżempju jew ma' lingwi romanzi bħal pereżempju nitkellem bl-Ispanjol u bil-Franċiż ukoll, naħseb hemm dawn il-similarities eżatt. Imma bil-Arbi ma nafx, ma tantx nitkellem bl-Arbi. Meta tiġi biex titgħallem il-lingwa dawn is-similaritajiet? Iva, ħafna. L-Ingliż u Italjan ma tantx nitkellem bit-Taljan, imma nista' nara f'xi pereżempju għax Italjan simili bħal pereżempju dawn kollha lingwi romanzi ta' Taljan, l-Ispanjol u l-Franċiż, u għalhekk tgħinni ħafna dan l-aspett. Jien ħassejt meta bdejt nitkellem u nifhem il-Malti, l-Italjan ġie ħafna eħfef għalija, għax meta ġejt ngħixha u Malta ma kontx nifhem xejn Taljan u laqas nitkellem. Ma jisa meta infetħet il-lingwa Maltija għalija ukoll Taljan ġiet iktar easy, għax ovvjament iktar ma tkun taf lingwi dejjem ikun hemm dawk is-similarities. Ovvjament mal-Olandiż ma tantx hemm similarities bil-Malti, ma hemm ċertu kliem li huma viċin ħafna li anke jien kont surprised li huma daqshekk viċin. Peress li Ingliża m'għandix bżonn lingwa oħra, imma meta fl-iskola tallimt fi xi Latin, imma qatt ma niltaqa' ma' soldat Roman hekk ma nisax il-Latin. Hekk għalija il-Malti l-unika lingwa ieħor li naf bih. Ma pereżempju, meta tqabbel ċertu vokabularju bl-Ingliż, kien jagħmilek iktar faċli forsi li titgħallem u li tiftakar, li tibqa' tiftakar biex imbagħad tiffaċilita anke t-taħdid forsi. U wkoll aktar fil kitba għax il-i ta' i bitika etimoloġika u i tal-leħen għalija kważi ovvja x'inhi għax ħafna dawn il-kliem ġejjin mill-Ingliż. Ma nafx hekk hawn xi mistoqsijiet min-naħa ta' min qed insegwi. Jiena min-naħa tiegħi. Grazzi ħafna tal-opportunità, nerġa' ngħidilkom il-Għaqda tal-Malti u proset għax vera ħadd gost illi irnexxieli nintaqa' ma' barranin illi jafu jitkellmu bil-Malti kważi daqsna u jafu jibnu konverzazzjoni tajba ħafna. Proset.